kun bliva li din il-mara tgħid, li din il-ċkejkna ġewwa Nażaret sejra twettaq. Bħalma Eva qalet le, Marija issa se tgħid iva. Bħalma le kien il-kawża le tal-bniedem, il-kawża tad-dnub, l-iva ta' Marija se tkun il-kawża tas-salvazzjoni tagħna, kif wieħed mit-titli anke li aħna nagħtu lil Marija, il-kawża tas-salvazzjoni tagħna. Eżistijaj, l-iva tal-Madonna, allura l-ubbidjenza tagħha li toħroġ mill-fidi tagħha ta' Marija, u għattini modell u eżempju kbir li katekizmu tal-Knisja Kattolika jagħtina meta jitkellem mill-ubbidjenza tal-fidi li huwa ta' Abraham, it-tieni huwa ta' Marija. Nixtieqkom li l-iva ta' Marija eżistijaj nikkontemplawha minn qalbna. Għaliex naħseb kienet l-ikbar iva fl-istorja tal-umanità kollha, l-iktar iva importanti eżistijaj sabiex twettaq il-pjan ta' Alla fil-ħajja tal-bniedem. L-ewwel ħaġa nixtieqkom tifhmu tirrealizzaw din il-ħaġa. Illi Alla l-imbierek kien qed jistenna l-iva tal-Madonna. U din l-iva ta' Marija turina xi ħaġa ħafna importanti kif Alla jaħdem mal-bniedem. Li Alla għandu bżonn eżistijaj. Għandu bżonn l-iva tagħna, għandu bżonn li aħna nkunu nies ubbidjenti lejh, għandu bżonn nies li l-fidi tagħhom twassalhom biex jobduh jisimgħu minn dak li jridu li jaċċettaw ir-rida tiegħu fil-ħajja tagħhom, sabiex Alla jkun jista' jagħmel xi ħaġa fl-istorja tal-umanità. Meta ngħid li Alla għandu bżonn, mhuwiex bżonn ta' neċessità, pereżempju, bżonn ta' neċessità x'inhu? Jien għandi bżonn nixrob bħala bniedem, ma nistax naddemna li ma nixrob. Falla mhix hekk. Meta jngħidu Alla għandu bżonn il-bniedem, Alla m'għandux bżonn il-bniedem, imma jażel li jkollu bżonnu. F'dan is-sens, meta ngħidu Alla għandu bżonn il-bniedem, hija għażla li Alla. Mela x'Alla m'għandu bżonn ħadd u m'għandu bżonn xejn għax huwa Alla. Però Alla fl-imħabba tiegħu għażel li jkollu bżonna li jaħdem il-pjan tiegħu magħna. U din importanti nirrealizzawha. Fl-iva ta' Marija hekk toħroġ kemm importanti li Marija qalet iva. Għaliex qed ngħidha? Għaliex aħna xi kuntant nużaw ċertu kliem anka fil-klim idiomatiku Malti. Per eżempju ngħidu dak li Alla jseħħ. Dak li Alla ma jseħħx. Dak li Alla jseħħ kemm il-darba l-bniedem jikkollabora miegħu. Għaliex Alla eżistijaj ma jagħmilx magics, Alla ma jaġixix mingħajr il-bniedem indipendentament minnu. Anka l-imbierek x'jagħmel il-mirakli tiegħu drabi juża persuni oħrajn, juża kawżi oħrajn, jaħdem hand in hand mal-bniedem. L-istess ħaġa li xanna l-Knisja. Kieku rid ma setax jagħtina grazzi tiegħu barra mill-Knisja, imma jagħtihomna permezz u fil-Knisja tiegħu. U allura importanti din il-ħaġa aħna forsi mhux dejjem nirrealizzawha. L-ubbidjenza tagħna hija importanti ħafna l-Alla biex ikun jista' jagħmel xi ħaġa. U meta Alla l-imbierek ikun irid juża persuna biex iwettaq il-pjan tiegħu biha fl-istorja tad-dinja u fl-istorja tal-Knisja tal-lum, l-ewwel ħaġa li jagħmel Alla l-imbierek huwa li jifforma dik il-persuna biex tkun obbedjenti lejh. Jifforma l-qalb permezz ta' ċirkustanzi li l-persuna tista' tgħaddi minnhom, din naraw fil-qaddisin kollha eżistijaj. M'hemm l-ebda qaddis li Alla ma ffurmax għall-ubbedjenza lejh. Għax biss minn ubbidjenti lejn Alla jista' jużah. Għax għandu bżonn din l-ubbidjenza tagħna eżistijaj. Għax inkella jkun qed jimponi lilu nnifsu fuqna, u Alla ma jimponix l-nifsu fuq il-bniedem. Marija eżistijaj l-iva tagħha kienet indispensabbli, essenzjali, sabiex li benta Alla seta' jinkarna permezz tagħha u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U allura eżistijaj naraw kif l-iva ta' din il-mara ċkejkna f'Nażaret kienet isa dak kollu li kienet idur fuqu biex isseħħ l-istorja tas-salvazzjoni. Iva ta' din il-mara sempla, din it-tfajla sempliċi x'kienet tfisser. Ejju nagħmlu din riflessjoni. Il-mulej kemm jista' jkun li forsi minnek mara sempliċi, raġel sempliċi fis-sens tal-ġifri, m'intix xi ħadd magħruf, m'intix xi ħadd li ma nafx xejn qed taqleb id-dinja taħt fuq. Però bl-iva tiegħek il-mulej x'kapaċi jagħmel. Bl-iva tiegħek Alla l-imbierek x'kapaċi joħloq. Bl-iva sempliċi tiegħek anke jekk ma tifhimx kollox għax l-ubbidjenza tal-fidi mhijiex ubbidjenza li fiha inti tifhem kollox, le proprju ħirġa mill-fidi u mhix ħirġa mill-għarfien.
ħirġa mill-fidi mhux mill-ċertezza, ħirġa mill-fidi mhux mill-viżjoni. Jiġifieri jiena verament għax qed nafda u qed nintelaq f'idejn Alla nobdi nagħmel dak li hu jixtieq u jitlob minni. Anka fil-ħajja ta' kuljum ara li mhuliex kapaċi jagħmel. Pereżempju SSTA, pereżempju żwieġ. Kemm il-miżżewġin jersqu għas-sagrament ta' żwieġ b'din l-ubbidjenza tal-fidi fil-qalb tagħhom. Tiżżewweġ għax inti tħoss ġibda naturali lejn żewġek jew lejn martek u għal trid tingħaqad fi żwieġ? Jew plasdi fiha inti tiskopri li din hija xi ħaġa li l-mulej qed jitlobha minnek. Allura tersaq lejn is-sagrament ta' żwieġ mhux biss fuq il-livell ta' ġibda naturali, imma tersaq lejn is-sagrament ta' żwieġ pereżempju b'esperjenza ta' fidi. U allura tiżżewweġ dan is-sens ta' ubbidjenza lejn Alla li qed toħroġ mill-fidi tiegħek, li qed turik dak li Alla titlob minnek. Araw x'differenzi anke tagħmel is-sistemi ta' konna f'qalbna hekk nkunu imsawrin iffurmati għal din it-tip ta' ubbidjenza li toħroġ mill-fidi tagħna. L-ubbidjenza li twassalna lejn Alla u lejn ir-rida tiegħu. Il-bniedem tal-lum eżisti dan is-sens ta' ubbidjenza lejn Alla li b'mod sempliċi toħroġ l-ubbidjenza lejn il-liġi tal-Alla, pereżempju, l-ubbidjenza lejn il-kmandamenti tal-Alla. Ħafna darba kissira u tilifha. Għaliex? Għaliex il-fidi m'għandix hemmhekk. U allura jekk ma tfhimx il-fidi, allura nsiru bnedmin diżubbidjenti. Insiru l-sira ta' xejtan fil-ħajja tagħna. Il-bniedem li huwa obbedjenti huwa l-bniedem ħieles. Il-bniedem li issa jinħeles anka mid-diżubbidjenza tiegħu ħalli jerġa' jistabbilixxi relazzjoni tiegħu sieħa ma' Alla. Marija SSTA, l-ubbidjenza tal-fidi tagħha nixtieq għal-mument inqabbilha ftit ma' dak illi ġara ma' Zakkarija missier Ġwanni l-Battista biex tgħinna nifhmu anke kemm kienet sabiħa u l-kobor ta' Marija, il-fidi tagħha u l-ubbidjenza tal-fidi tagħha. Ninnutaw illi jekk kellna naqraw il-Vanġelu ta' San Luqa kemm fil-rakkont ta' tħabbira lil Marija kif ukoll tħabbira l Zakkarija, it-tnejn li huma tingħatalhom aħbar u t-tnejn li huma jistaqsu kif ikun dan. Però it-tweġiba tal-anġlu għal din il-mistoqsija turina li Marija emnet. Ġifieri kif ikun dan kienet ħireġ minn dak li emnet. Fil-waqt ta' Zakkarija minn dak li m'emminx fil-fatti Zakkarija lill-anġlu jgħidu l-kien se jemmuta u lill-Madonna ma jgħidilix hekk. Lill-Madonna jispjegala kif dan kien se jiġri. Il-mistoqsija ta' Marija ma kienieċ jisma' din żinnata daw dan kif jista' jkun. Mhix dik l-attitudni, imma ara jien din aċċetta, tista' tgħidli kif se jkun dan. Dik kienet l-attitudni u mbagħad jgħidilha kien huwa l-Ispirtu Santu li jinżel fuqek, eċetera, eċetera, eċetera. Fuq Zakkarija ma kellux dan is-sens tal-fidi fil-qalb tiegħu. Ejjew inqablu ftit eżistijej il-kontenut tal-messaġġ illi rċevu Marija u Zakkarija u naraw fuq livell uman minn minnhom kellu l-iktar għaliex jemmen. Zakkarija eżistijej l-aħbar tiegħu kienet tkun li martu Eliżabetta fl-età avvanzata tagħha li ma setax ikollha tfal kien se jkollha tfal. Essenzjalment Zakkarija li kien saċerdot kien jaf fil-rabta l-qadima fl-Antik Testament kemm il-darba dan il-miraklu seħ, dan il-fenomenu seħ fil-ġrajja tal-poplu ludi. Kemm tant nies, Sara, il-mara ta' Abram, kemm kellha tarbija anke fl-età avvanzata tagħha. U kien hemm tant nies oħrajn li ma setax kollhom tfal u jkollhom tfal bl-intervent ta' Alla, miraklu. Ġifieri Zakkarija ma semax xi ħaġa li qatt ma nstemet qabel. Anzi, hemm xhieda tagħha li din possibbli tiġri bin-naħa ta' Alla li ġrat. Fil-waqt li l-kontenut tal-messaġġ ta' Marija, illi propju din kien se jitnissel minna l-Messija mingħajr l-intervent ta' raġel, din kienet xi ħaġa li qatt ma kienet semet biha. Ħaġa kompletament ġdida. Illum meta nħarsu lura faċilment aħna naċċettaw dak li għamlet il-Madonna, imma din qed jgħidilha xi ħaġa li qatt qabel jew wara ma nstemet. Iktar kont tistenna illi Zakkarija jemmen xi ħaġa li ġa kienet ġrat u nstemet? Milli l-Madonna temmen xi ħaġa li qatt ma ġrat u qatt ma nstemet? Imma raw kemm hija kbira l-fidi ta' Marija. Marija tassew temmen dak li qatt ma nstema' qabel, waqt li Zakkarija ma jemminx dak li ġa kien nistema' qabel.
Eżisti, araw kemm kienet kbira u verament ta' min jammira u kemm tassu kif tallimna l-Knisja. Il-Madonna hija mudella lina ta' fidi. Dina emnet dak li qatt ma kien instama qabel jista' jseħħ. Araw iċ-ċirkustanzi pereżempju. Iċ-ċirkustanza li Zakkarija saħħet fit-tempju u fit-tempju fil-parti l-qaddis tal-qaddisin, ġifieri il-parti tat-tempju fejn il-saċerdot tkun daqshekk maqut ma' Alla li laqqas jidħol hemm, wara ma jidħolx hemm kulħadd. U tu jidħol hemm fi żminijiet partikolari ħafna ta' żmien taċ-ċelebrazzjoni tal-liturġija ludija. Ġifieri kien mument li kien qrib ħafna ta' Alla. Fil-waqt li jitħabbira li saret lil Madonna ma saħħitx f'tempju ma fil-ħajja komuni tagħha f'Nażaret l-anġlu daħal għandha jgħidilna. Laqqas nafu x'kienet tagħmel. Mux bil-fors kienet qed titlob, forsi kienet qed tissajjar, jew kienet qed tnaddaf, jew kienet qed taħsel. Min għax kienet qed tagħmel. Imma il-punt huwa dan, Marija hija f'din l-esperjenza ordinarja li f'daqqa waħda jkollha dan l-intervent tal-anġlu u li ieħor f'esperjenza qawwija ta' talb. Zakkarija li jkun intervent tal-anġlu. U għal darb'oħra Zakkarija ma jemmenx u Marija temmen. Mela Marija kellha temmen aħbar straordinarja